Bonġu tfal, nilqawkom għal storja oħra. Kif forsi ġrajtu issa dawn l-istejjeddi miġjuba lilkom bis-saħħa tal-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u anke l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. X'għandi f'idejja llum jiena? Fekruna. Ġieli rajtu xi fekruna intom? Le. Speċjali dil-fekruna tiegħi hux. X'kulur hi l-fekruna tiegħi? Vjola u safra, iva. Ħanaraw daqsxejn għalfejn ġiet magħna din il-fekruna llum. Fidejk Odrija ħażhom minnha. Għandna fekruna hawnhekk? Iva. Bħal l-istess tiegħi din l-istess bħala, le, hija daqsxejn differenti, hux vera. Apparti hekk, din il-fekruna, x'għandha hawnhekk ara fuq dara, x'għandha? Sleeping bag ukoll, taħsbu li sejra tikkampja x'imkien. Hekk isa hux, dan donna ħatorqod barra isa. U x'inhi libsa fuq rasa? Beretta. Berrizza biex tipproteġi lilha nfisha mix-xemx. U madwar onqa ħanaraw ħaġa x'għandha, hawnhekk x'għandha? Kamera. Kamera għalfejn użawha l-kamera. Biex bekk ikollna rikordjux, rikordi ta' fejn morna, x'għamilna, ma' min intqajna. Din il-kamera għandna tromba u għalfejn użawha tromba. Biex nkunu nistgħu naraw fil-bot. U hawnhekk x'għandna? Boxla, u għalfejn użawha l-boxla? Konna indikazzjoni ta' fejn qegħdin u fejn irridu mmorru. Tajjeb fejn? Isa sejra x'imkien mhux veru? Il-min qed naraw iżjed apparti il-fekruna. Kukkudrill. Taħsbu li l-fekruna tibża mill-kukkudrill? Le għaliex? Fejn qiegħda? Qiegħda fuq u donna mhux qiegħda tibżawx, tranquilla qiegħda. Intom tibżaw kieku? Jiena wkoll nibża kieku mill-kukkudrill. Hawnhekk għandna it-trigbar, l-trigbar qegħdin juruna l-isem tal-ktieb. Tgħidu li x'inhu l-isem tal-ktieb? Irrid indur id-dinja. Taħsbu li l-fekruna ħaddur id-dinja? Issa naraw la nibdew naqraw, tajjeb. Hawnhekk bit-triżar għandi dal-isem ta' Natalie Portelli. Min hija Natalie Portelli? Hija l-persuna illi għalhekk għandna l-isem tal-awtriċi hawnhekk, tajjeb. Ħandawwar fuq wara jiena. Tajjeb, għandna l-ħarsetta u ħanaqra. Ħbieb, se mmur fuq avventura, se nduma nerġa' lura, saħħa lil dak, saħħa lill-oħra, u x-xadba tilħaq tingħalaq. U l-għada l-istess storja. Tridu nibdew naraw daqsxejn dal-ktieb. Mela Adrian fidejk. X'qed naraw hawnhekk? Kukkudrill u l-min iżjed. U l-fekruna qiegħda żgħira hemm fuq u l-kukkudrill għad kbir. Kif jidher il-kukkudrill? Mistrieħ vera hux. Qiegħed rilassat, tranquill, jixrob xi xarba friska. Inħobb l-avventura, irrid indur id-dinja, qabel se nżur lil sħabi l-annimali. Kieku jkollkom tmorru x'imkien intom tmorru fuq xi vjaġġ, tgħidulhom saħħa lil ħbieb tagħkom. Le. Taqbadu tmur. Tgħidilhom saħħa u mela. Lil min tgħidu iktar saħħa apart il-ħbieb tagħkom? Il-min iżjed? Il-familjari, hux vera. Għax il-dawk li nħobbu nkunu nixtiequ insellmulhom qabel ma nitilqu. Tajjeb fejn. Ara s-sur kukkudrill. Se mmur fuq avventura. Narak nariġi lura, saħħa. Għandhom ħafna, għax se ndur id-dinja. Kemm taħsbu li jieħu vjaġġ madwar id-dinja? Sena ħafna hu. Naħseb jieħu naqra żmien jiena vjaġġ madwar id-dinja vera. Tittara ħafna affarijiet.
Il-min għandna hawnhekk? Il-kangaroo. Kangaroo. Sur kangaroo, anki lilek sendu ma nara saħħa. Ejja nieqfu ftit hawnhekk, ejja nħarsu lejn dawn l-ewwel żewġ annimali. Għandna l-kangaroo u għandna l-kukkudrill. Jekk naħsbu ftit fid-daqs ta' dawn iż-żewġ annimali, kif jikkomparaw mal-fekruna huma kbar jew żgħar ħdejn il-fekruna? Huma żgħar? Huma kbar ħafna u iktar mill-fekruna, però xorta huma ħbib tagħha. Mela hawnhekk id-daqs fl-aħħar mill-aħħar ma tagħmilx differenza l-fekruna għaliex xorta huma ħbib tagħha, il-kukkudrill u l-kangaroo. Għandna xi ħadd ieħor hawnhekk? Sur rakun, imnalla rajtek? Sendumu biex nerġgħu niltaqgħu? X'għandu fidu r-rakun hemmhekk? Mobile. Għandu mobile u għandu basket. Tiegħu tajt ar-rakun daw. Għandu basket dan, tajjeb. Il-min għandna issa? Il-orsin. Għandna ors kbir. Ara orsinu. Taf xi triq twila għandi. La se jdur id-dinja hux bil-fors triq twila ħajkollu. Le, ma tistax tiġi miegħi ċervinu. X'taħsbu li staqsietu din iċ-ċerva? Tista' tiġi miegħu. ċervinu xtaq imur fuq il-vjaġġ mal-fekruna. Il-fekruna tridu l-ċervinu magħha jidher li għadu żgħir hux. Jista' jintilef, infatti jara qed naraw il-ċervinu flimkien mal-familja tiegħu. Ekku, il-familja tiegħu. Forsi il-ġenituri tiegħu. Allura ċervinu ma jistax imur mal-fekruna. Iċrif, tajjeb ferm. Jien wara dik l-għolja rrid immur sur barri. Għandu vjaġġ twil. Taf xi problema għandi, sinjorina Naħla. Għadni ma nafx kif se naqsam il-baħar. Jien ma nafx inċaf-ċaf. Għandkom xi idea intom għal-fekruna kif tista' taqsam il-baħar peress li ma tafx tow? X'idea għandek? Tinqaleb fuq dara u tkun tista' tow. Idea tajba, issa naraw tagħmel xejn. Ma tistax tagħmel hekk? Le. Imma di fekruna tal-art, ta' di fekruna tal-art. Għandek xi idea inti għal-fekruna kif tista' taqsam il-baħar? Tista' taqbad xi dajsa pereżempju? Mawx dajjes hawnhekk vera. Issa naraw. Hawnhekk le. U il-min għandna issa? Ħabib tagħha l-kelb. Min jaf kemm se nċaflas fit-tajn? Sur kelb, ma tant se nieħu pjaċir nitħammeġ? Intom tħobbu titħammġu? Le, u qas il-fekruna ma tkunx trid titħammeġ. Min se jtija daqqatit biex ma titħammeġ? Il-kelb, x'għamlet il-fekruna hawnhekk? Lat fuq daru u hekk bis-saħħa ta' hekk, il-fekruna ma titħammeġ. Tajjeb, għandha ġid bżonn dan il-ħabib hawnhekk, għax kulħadd hux jiġi bżonn xi ħabib kultant, kulħadd jiġi bżonn lil xulxin. Hawnhekk il-min għandna issa. Ejja naħsbu ftit mela fil-bidu għedna li kien hemm il-kukkudrill u kien hemm il-kangaroo li bħala daqs kienu ferm kbar mill-fekruna. Issa, sissa fl-istorja, iltqajna ma' kreaturi li huma iżgħar fid-daqs mill-fekruna. Iva, dawn huma iżgħar kellna n-naħla u kellna l-farfet, dawn fid-daqs huma ferm iżgħar imbagħad minn din il-fekruna ta' naraw. Farfetx kejken, taf li anki d-deżert se naqsam. Tixtiequ tmorru d-deżert intom? Le, għaliex ma tridux?
ikun hemm ħafna sħana fid-deżert. Hawnhekk le tajjeb hawnhekk. Inti tixtieq tmur fid-deżert? Le, tippreferi nkun naqra rieħux. Id-deżert vera jkun hemm ħafna sħana. Imma peress li il-fekruna trid iddur id-dinja, anke d-deżert ħajkollha tmur jew tixtieq tmur. Ara l-ġurdin iż-żgħir, qis li toħod li ħsieb id-dar. X'biċċa xogħol tagħtu il-fekruna lill-ġurdien? Biex joħdilha ħsieb id-dar. Mela tagħtu biċċa xogħol hawnhekk lill-ġurdien il-fekruna. Mhux lill-ġurdien biss araw ftit. Surreno, qis li l-ħaxix ma jitwalx ħafna. X'biċċa xogħol tagħtu lis-Surreno? Biex il-ħaxix ma jkunx twal ħafna u bekk il-fekruna meta tirritorna tkun tista' tgħaddi u tidħol fid-dar tagħha. Taħsbu li fehma s-Surreno. Jisu ma fehm xejn milli qantlu l-fekruna. Wil min għandna issa? Għandna qattusa hawnhekk. Se nħalli ċ-ċavetta tad-dar taħt it-tapit bebbuxin. X'tagħtu l-fekruna lill-qattus? Iċ-ċavetta tad-dar, ma stenna ftit. Mela lill-qattus tagħtu ċ-ċavetta tad-dar tagħha. U lill-ġurdien x'kienet qaltlu? Issa dawn it-tnejn, il-ġurdien u l-qattus, normalment huma ħbieb. Nisperaw. Qattus? Min jaf, nisperaw li huma ħbieb. Nisperaw li jaħra l-bila jekk fil-każ li mhumiex ħbieb u min jaf jekk jaħslu jaqbdu jiġru wara xulxin dawn it-tnejn x'ħerba jħallula fid-dar lill-fekruna min jaf x'issib la tirritorna. Nispera li huma ħbieb. Minix se nġor flus, se nħallihom fil-karus. Intkom kieku jkollkom tmorru fuq vjaġġ tieħdu flus magħkom. Tixtru x'tiekol u x'tixrob veru. Tixtiequ dduru d-dinja intom. Le? U tixtru l-ħwejjeġ tajjeb. Ġulja lin, għalfejn ma tixtieqx iddur id-dinja inti? Ma trix tmur bil-mixi taqsam id-dinja, għandek raġun, inti tixtieq iddur id-dinja. Għaliex? Postijiet differenti, f'bajjiet differenti madwar id-dinja kieku, tara ħafna postijiet sbieħ, mhux? Tista' tixtri affarijiet ħwejjeġ ġodda wkoll għal matul dan il-vjaġġ tajjeb. Forsi narak sen oħra sur żrinġ. Imsomma, skont kemm iħaffu saqajja, kemm qed tikkalkula l-fekruna li ħajoħdilha dan il-vjaġġ? Sena. Fettuli intom, min jaf joħdilix sena? Taħsbu li jirnexxila tagħmilha f'sena? Le. Le għaliex? Għaliex? Kif timxi l-fekruna? Timxi ħafna bil-mod vera. Ħafna bil-mod, min jaf għandix sena biex taqsam id-dinja jew għandix bżonn iktar żmien.
Ballotra, niġi lura ħafna qabel ma taħseb int. Min jaf kemm kienet qiegħda taħseb li ħatoħdi żmien il-ballotra biex taqsam id-dinja l-fekruna. Min jaf? Naħseb kienet qed taħseb li ħatoħdi iktar minn sena. Issa naraw. X'qed naraw hawnhekk? Għandha ħabieb mhux tal-art biss, anka safar dawk li annimali li jtiru. Daqshekk se tarani għalissa sur asfur. X'qed jagħmel hawnhekk l-asfur? Qed iwadda bisu xi żerrija hux minn fuq is-siġra. Dan kien jiekol, u dan kien jitelfu il-qasfur. L-asfur qed itelfu ftit, forsi biex jinkieħ naqra waddablu xi żerrija. Jew taħ xi qata. Tajjeb, ferm. Jagħti għajnejhu. Min jaf kemm se nara postijiet u affarijiet sbieħ. Kifet li inti hux jekk ikollok tmur madwar id-dinja min jaf kemm hemm xtara madwar id-dinja kollha. Qis li tkun għadek hawn, Sinjura Baqra. X'tixtieq il-fekruna? Il-baqra ħabiba tiegħu jixtieq li jerġa' jara meta jirritorna. Tkun għad hemmhekk. Inġej miegħi hux bebbuxu. Nispera li ma bdilx il-ħsieb. Waħedha sejra l-fekruna fuq dan il-vjaġġ. Waħedha sejra l-fekruna. Min sejjer mal-fekruna? Taħsbu li bidel il-ħsieb? Jew sejjer mal-fekruna? Sejjer? Hekk jidher għaliex għandu madaru. Ħala affarijiet miegħu ġo basket qiegħed lest tal-vjaġġ ukoll arawh. Ejja ħanerġgħu naħsbu ftit. Hawnhekk il-bebbuxu. Il-fekruna trid li l-bebbuxu imur magħha f'dan il-vjaġġ. Hawnhekk kellna l-ċervinu. Il-fekruna riedet li ċervinu jmur magħha. Mela l-ċervinu le. U l-bebbuxu iva. Għaliex taħsbu? Għax il-bebbuxu slow eyes. Għax il-bebbuxu jimxi bil-mod bħal fekruna. Imma ċerva taġġel. Il-ċerva taġġel, apparti li jedna il-ċervinu għadu żgħir u jrid jibqa' mal-familja tiegħu, imma l-bebbuxu jħaffef ma jħaffifx bħal fekruna allura huma jistgħu jimxu bl-istess pass. Sakemm dort lil sħabi il-ġardinar għala ix-xadba għal-lejl. Sur bebbuxu, ikonna nitilqu għada. Laħaq marru daw il-vjaġġ. Għamel ġurnata jgħid saħħa lil sħabi. U laħaq ħareġ mix-xadba biex ikun jista' jibda l-vjaġġ tiegħu. Taħsbu li se jirnexxielhom il-bebbuxu u l-fekruna jmorru fuq dan il-vjaġġ. Ħajdumu naqrawux biex ġurnata biex jgħidulhom saħħa. Aħseb wara dan il-vjaġġ kemm sa joħdilhom żmien. Hawn isfel minn hawn. Kukkudrilli għadhom hawn. Iva. X'taħsbu li jridu jagħmlu dawn Jridu jikluhom tajt. Nispera li huma ħbib tagħhom ukoll u ma jridux jikluhom. Nisperaw. Forsi daw mhux ħbib tagħhom mela, mhux l-istess kukkudri li rajna fil-bidu. Oġobkom dan il-ktieb? Sabiħ, mhux vera. Issa, illum ħanilagħbu logħba. Ħanejdilkom daqsxejn kif se nilagħbuha din il-logħba. Mela, hawnhekk jien għandi ħafna annimali differenti. Ġulja l-innu Adrian ħajjażlu annimal minn ġol basketti tiegħi bajnejhom magħluqa
Il-bad ħajimitaw il-dan l-annimal u lilkom nistedinkom li tagħmlu bħalna. Tajjeb, ġifieri qumu bil-wieqfa ħalli tkunu tistgħu tkomplu magħna. Min sa jibda? Joy. Mela laqajnejk. X'għandna hemmhekk? Dreams. Żrinċ, Isa, uruni kif jagħmel iż-żrinċ. Tajjeb, żrinċijiet, lura fl-għadira tagħkom, anke intom. Laqajnejk. Isa. Min għandna hemmhekk? Għandna n-naħla Isa, ejja ħannilu bħan-naħla. Tajjeb, ejja ħanażlu annimal ieħor. Di min hi din? Nada. In-naġa, ejja ħanamlu bħan-naġa, Isa, kulħadd magħna. Tajjeb ferm, lura. Ejja ħanażlu ieħor, tajt ħajkolna issa. Da minu dan? Kelb, Isa ejja ħanamlu bħal klieb. Tajjeb, lura fil-kaxxa klieb, anke intom? Laqajnejk. Min hawn? Piggy. Għandna il. Isa ejja ħanamlu bħal nieżer mela. Ejja ħanerġgħu bil-qiegħda ħanażlu ieħor. Pappagal, ejja ħanamlu bħal pappagal Isa. Għandna pappagal li jitkellmu hawnhekk, intkom titkellmu wkoll. Tajjeb, lura fuq is-siġra, lura fuq is-siġra. Il-ġurdin, ejja ħanamlu bħal ġrieden żgħar. Ejja ieħor issa. Minu dan? Minu dan? Le. Il-jum. Ejja ħanamlu bħal il-jum Isa. Tajjeb ferm, lura bil-qiegħda. X'annimali mistajt? Awil min għandna hawnhekk. Issejja ħanamlu bħal gorilla. Tajjeb, lura fuq is-siġra wkoll mela. Xi mistajt? Għandna fellu żgħir Isa ħanara.
xi jmiss. Da min hu dan? Le, da min huwa dan? Fe? Fenek, Isa, umu ħatamlu bħal fnik, Isa. Tajjeb, dura bil-qeda, għal-għaraw xanna. Għal-axħar naħseb li, mux tal-axħar, del-waqt imma ta' Isa wieħed. Mini din, mini? Il-tigra, Isa ħanamlu bħat tigri. Ġildu xintom ta' bħal daw iż-żewġ tigri ta' unek. Tajjeb, eja ħanaddu għall-aħħar wieħed. Naraw il-min għanna issa tal-aħħar. Dak min huwa dak? Il-kukkudrill. Isa ħanamlu bħal kukkudrill li Isa. Snap, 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 snap. Tajjeb, lura fl-adira mela kukkudrilli. Tajjeb ħafna, nispera li ħattu gost tilabu din il-logħba magħna, tistgħu tkomplu tilabuha b'aktar annimali li ssibu d-dar bħal daw li għandna aħna hawnhekk. Nistedinkom biex terġgħu tkunu magħna darba oħra u sa dan it-tant ħanalqu kif dejjem nagħlqu aħna. 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Saħħa, erġgħu narawkom. Ciao.